Innas jagħmel b'kulħadd. Fl-introduzzjoni tal-ktieb tiegħu Why Go to Church, Timothy Redcliffe jibda hekk. Waħdahom il-ħadd ipprova tqajjem lill-bina mis-sodda u qaltlu li sar il-ħin għall-Knisja. Ma ċċaqlaqx. 10 minuti wara reġgħet ippruvat. Qum għax sar il-ħin għall-quddies. Ħallini jekk jogħġbok għadni b'inhas għal fejn trid bil-fors tqajjimni. Għal żewġ raġunijiet, ibni, l-ewwel għax taf li għandna mmorru l-quddies nhar taħadd u t-tieni għax inti l-isqof tad-dioċesi. Dan ifisser li mhux biss it-tfal u żgħażagħ isibuha bitqila biex iqumu għall-quddies. Imma jekk nagħmlu ftit kuraġġ jirnexxilna li nieħdu sehem fil-quddiesa jekk nistgħu kuljum. Iwkoll tagħlima għall-ġenituri biex jibqgħu mad-drawwa li dejjem kienet li jgħinu lil uliedhom biex imorru għall-quddies.